Fit-tweġibiet lill-ġurnalisti l-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq it-teħid tal-vaċċin kontra l-COVID-19, issa anki tad-doża addizzjonali tal-vaċċin. Dr. Abela qal li l-vaċċin qed jgħinna nibqgħu ngħixu b'numru relattivament żgħar ta' miżuri restrittivi meta mqabbel mal-kumplament tal-pajjiżi Ewropej u saħaq li n-numru ta' każijiet fl-isptar f'Malta huwa kkontrollat. Flimkien mat-teħid tal-vaċċin, flimkien mat-teħid importanti ħafna tal-booster dose, nosservaw ukoll lil dak l-ammont nista' ngħidu huwa wieħed relattivament żgħar ta' miżuri restrittivi oħrajn u meta taqqadda l-miżuri kollha flimkien dawn qed iwasslu biex aħna qegħdin ngħixu differentement minn ħafna pajjiżi oħra. Madwar id-dinja ħajja li tista' tgħid tqarreb sew lejn in-normalità u l-appell tiegħi jibqa' wieħed ta' responsabbiltà. Se nkunu nistgħu nibqgħu ngħixu b'dan il-mod li qegħdin ngħixu llum għaliex sa issa għandna l-infezzjonijiet u l-każijiet aktar mill-infezzjonijiet u l-każijiet illi daħlu l-isptar, partikolarment dawk għall-kura intensiva li baqgħu taħt kontroll għal daqstant il-parir l-għandna mingħand l-awtoritajiet tas-saħħa illi nistgħu nibqgħu f'qagħda li nibqgħu bil-modus operandi ġifieri bil-miżuri li għandna llum m'hemmx ħtieġa ta' miżuri addizzjonali. Fit-tweġib oħra l-ġurnalisti Dr. Abela saħaq li l-Gvern sibqa' jinsisti ma' Stewart Healthcare biex din tonora l-obbligi kontrattwali fuq l-isptarijiet f'dati l-kumpanija. Il-Prim Ministru rimarka l-pożizzjoni tiegħu flimkien ma' dik tad-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa u l-Gvern sħiħ hija waħda komuni u maquda fuq il-kwistjoni. Min-naħa tal-Gvern se jibqa' jkun hemm insistenza li jkun hemm lot-temperanza ma' dak il-klawsoli kontrattwali, kull fejn Stewart tonqos milli tosservhom il-Gvern se jkun qiegħed jaġixxi bil-mezzi legali kollha. Il-tieni punt li xtaqt ngħid huwa illi għar-rigward il-klawsola tal-100 miljun il-Gvern se jkun qiegħed jagħmel dak kollu li huwa possibbli biex jekk naturalment Stewart tagħżel illi titlaq mill-konċessjoni, il-Gvern ħajamel dak kollu li huwa legalment possibbli biex jevita li jħallas dak l-ammont. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar Roberta Metsola u n-nomina tagħha l-President tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru qal li kieku ma jappoġġjax in-nomina ta' Metsola u jkun qed jaħdem kif ħadmet Metsola fil-konfront ta' pajjiżna. Intant il-Prim Ministru saħaq ukoll fuq il-messaġġ tal-Gvern kontra l-vizzi iżda fl-istess ħin jaraf realtajiet u li fuqhom ma jikkastigax inġustament. Il-Gvern b'ebda mod ma qiegħed jibgħat xi messaġġ jew japprova illi ikun hemm l-użu tal-cannabis imma fl-istess waqt imbagħad irridu nirrikonoxxu realtà li hemm nies li jagħmlu dik l-għażla libera u jekk il-nies jagħmlu dik l-għażla libera minkejja kull kampanja edukattiva f'sens kontrarju, imbagħad ma rridux naraw dawn in-nies li jispiċċaw jew il-ħabs jew b'kondotta tagħhom illi hija mtebba b'mod li tipprekludihom il-possibilità ta' opportunitajiet ġodda fil-ħajja fosthom impjieg illi huwa diċenti. U dawn huma realtajiet li fis-snin li għaddew għexnieħu.